Il-Prim Ministru Robert Abela kisser ir-ruħ soċjali ta' dan il-pajjiż. Dan hekk kif ma' kull ġurnata li tgħaddi qed idajjef fil-possibilità li tinkixef il-verità kollha. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta l-ħart filgħodu kien intervistat fuq Net FM. Kull ġurnata li Robert Abela jibqa' jistina rasu li ma jiftaħx l-inkjesta pubblika tkun ġurnata oħra li fiha ikun qiegħed idajjef il-possibilità li nkunu nafu l-verità kollha. Huwa fakkar meta fil-Parlament sert id-diskussjoni dwar l-inkjesta pubblika fejn li kien għall-Gvern ta' Robert Abela din id-diskussjoni ma kienx issir u wis iktar ma kienx jittieħed il-vot biex issir inkjesta pubblika. Bl-Oppożizzjoni ma qatet qalba qatt u komplet bil-pressjoni tagħha biex Robert Abela isejjaħ għal din l-inkjesta pubblika. X'qed tagħti? Lil min qed tagħti? Qed tagħti lil min mhux suppost ta' din l-art? Qed tagħti lil min mhux suppost beda jibni? Qed tagħti lil min mhux suppost ħalart? Qed tagħti għal mod ta' kif inbiniet il-binja? Bernard Gregg qal li Robert Abela qed jaġixxi b'dan il-mod għax ma jridx li jiġu investigati l-awtoritajiet. Ma tridx l-inkjesta pubblika għax ma tridx li jiġi investigat l-istat. Għax ma tridx li jiġu investigati l-awtoritajiet. Għax ma tridx li tiġi investigat int. Abela ma jridx inkjesta pubblika għax ma jridx li tinqata' l-linja u f'dan il-pajjiż ma jkunx hawn iktar politiċi imdaħlin f'dil skandalużi. Il-mexxej tal-Partit Laburista li suppost qiegħed hemm biex jaħdem mal-ħaddiem ma jridx le li f'dal pajjiż nitalmu biex il-ħaddiem ma jibqax imut fuq il-post tax-xogħol. Niskuża ruħi jekk nista' marrabjat. Imma jien ma niflaħx nara li l-pajjiż nieżel. Ma naqas li Bernard Gregg jappella l-Laqda Nazzjonali favur inkjesta pubblika, filwaqt li jappella wkoll biex il-poplu jingħaqad quddiem Kastilja 2 filgħaxija, fajta waħda favur il-ġustizzja, għax Ġan Paul Sofija huwa eben dan in-nazzjon. Int trid tkun hemm. Għaliex huwa biss bik magħna, bik ma' Isabel, John u l-familja kollha, bik flimkien mal-poplu Malti u Awċi kollu bla kuluri. Nistgħu nuru li l-koll rridu l-dal-pajjiż ma jibqax nieżel l-isfel, ma rridu nbidlu d-direzzjoni u rridu iva inkjesta pubblika għall-verità kollha li Robert Abela jrid jibqa' jaħbi. Huwa fakkar kif pajjiżna m'għandux pjan ekonomiku tajjeb, għandu biss pjan li qed iwassal biex f'Malta jiġu iktar nies bil-popolazzjoni tkompli tiżdied u dan kollu qed iħalli l-impatt tiegħu fost oħrajn fuq is-sistema tas-saħħa ta' pajjiżna u anke fuq l-ambjent ta' madwarna. Ekonomija illi tkun ekonomija iktar għaqlija. Ekonomija li ma tkunx ibbażata fuq in-numri imma bbażata fuq il-kwalità. Dwar l-oli tal-ħajja Bernard Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista għandu proposti konkreti anke għal dan is-settur b'mudell ekonomiku li jimmira għal xogħlijiet ta' kwalità. Aħna rridu u nistgħu ma nintaxxawx iż-żieda tal-oli tal-ħajja. Għati inċentivi fiskali lill-employer għax meta dan qed iżid il-paga minħabba l-oli tal-ħajja qed ikollu aktar spejjeż u l-ora jkollu jolli il-prezzijiet tal-prodotti u s-servizzi. U inna ngħidulu isma' għamel fond. Aħna konna qegħdin ngħidu fond 40 miljun euro biex permessa dan il-fond inti indirizza iż-żiediet tal-oli tal-ħajja u tgħin lil min jimporta u jesporta f'dal pajjiż. Marija Franca Lanza, Net News.